Il-ġimgħa wara nofsinhar il-komunità Musulmana għamlet it-talb ta' nofs iljum fl-ospizjo. Numru ta' Musulmani irġiel inġabru fis-sala li tħejjit għalihom. Post li ntażel f'każ li setet tagħmel ix-xita peress li oriġinarjament il-post magħżul kienet żona miftuħa ftit iktar il fuq. Mistoqsi dwar x'kienet ir-reazzjoni tal-komunità Musulmana meta ħarġet l-aħbar li ntlaħaq ftehim fuq il-post, Bader Zajna, il-kelliem għal Malta Muslim Council, qal li nnotawha b'sodisfazzjon. In-nies tant ħassuhom ferħanin li qisu xi ħadd ikkonoxxi l-waġa tagħhom, ikkonoxxi il-problema x'inhi u qed jipprova jaħdem bi sħiħ fuqha u hekk insemmi il-Ministri li ltqajna magħhom u kienu willing ħafna li nsibu soluzzjoni. Qabel il-ġimgħa, it-talb tal-istess jum fl-aħħar ġimgħat sar f'post ewlieni fl-Imsida. Minkejja li dan dejjem sar bil-permess tal-Pulizija, sezzjonijiet tal-Misidjani u tal-Poplu Malti ma qablux dwar dak li kienet isir. Il-problema naħseb kien dejjem innajda fuq informazzjoni, komunikazzjoni u edukazzjoni. U forsi il-medja wkoll ma kienx tgħin ħafna f'dawn l-affarijiet. Illum il-ġurnata wara li nqala dak li nqala infatħu l-bibien kemm ta' informazzjoni, kemm ta' komunikazzjoni man nies u kemm anke ma' l-edukazzjoni. Grazzi għal ftehim mill-ħuq bejn il-komunità Musulmana u l-Gvern, l-istess komunità għandha post temporanju fejn tista' titlob fil-kwiet u b'mod riservat. Bader fisser kif post fuq ġewwa kienet l-għażla preferuta tal-Musulmani, filwaqt li l-postijiet alternattivi barra l-moskeja huma importanti ħafna wkoll għall-istess komunità. Il-postijiet li huma tat-talb qed jgħinu mhux biss fit-talb, qed jgħinu f'ħafna qosma differenti u kemm huma importanti huma isek tgħid id-dawl, l-arja u l-ilma għal kull bniedem Musulman li jipprattika r-reliġjon Musulmana.